Fl-aħħar 5 snin il-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienu wieħed mill-ikbar piżijiet li kellha ġġorr l-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Ristoranti l-MHRA tikkalkula li jekk jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-lukandi jkollhom ma' 6 miljun euro aktar fil-bwiet tagħhom. Iżda f'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali, il-Ministru tat-Turiżmu Mario De Marco ma kienx jaf jgħid b'kemm se jkunu qed jorħsu f'ewro il-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-Lukandira jekk titwettaq il-weda tal-Partit Nazzjonalista għar-roħs fit-tariffi tad-dawl matul il-lejl. F'termini ta' euro mhux persentaġġi b'kemm żdiedu bħala medja il-kontijiet tad-dawl u ilma għall-lukandi u ristoranti. U f'termini ta' euro wkoll importanti mhux persentaġġi in-night tariff. Kemm ħajkun qegħdin jiffrankaw il-lukandi u ristoranti jara din in-night tariff? Ma nistax ngħidlek termin ħa niftehmu u ovvju għaliex nista' ngħidlek persentaġġ għax termini ta' euro ma nistax ngħidlek. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Ristoranti taqbel mal-pjan tal-Partit Laburista fil-qasam tal-enerġija. Meta inti tħares lej bil-lejl, jiġifieri illi kien hemm hemmhekk illi jew jitnaqqas by 8 and 26% over a period of 8 hours. Jiġifieri jekk inti tħodhom over a period of 24 hours, l-8% jiġi inqas minn 3% u 26% jiġi inqas minn 8%. Illi hemm on the table mill-Labour Party hija 25%. It's a no-brainer u li ma waħda aħna nridu nborru għaliha. Bil-pjan tal-Partit Laburista l-Lukandira ser ikunu qegħdin jiffrankaw 25% fuq il-kontijiet tad-dawl u 5% fuq il-kontijiet tal-ilma matul il-ġurnata kollha.